jien minix qiegħed biex niddefendi l-iżbalji li setgħu saru fil-passat. Jiena lanqas biss kont qiegħed preżenti għalihom, lanqas biss kont parti mill-gvern. Jien qiegħed biex noffri alternattiva għal ħmieġ li għandna qudiemna. Għaliex dan mhux biss huwa tanker tal-gass li jiġi priski, dan huwa tanker ta' gass li huwa monument għal korruzzjoni, jiġifieri għal korruzzjoni se jpoġġi il-ħajja tiegħek f'riskju. Għalhekk qiegħed hawnhekk jiena u għalhekk qiegħed nieħu din l-stand ċara. Jien ma rridx illi jidħol riskju żgħir kemm hu żgħir, kbir kemm hu kbir. U ma jinteressanix x'ġara fil-passat, li jinteressani x'qiegħed jiġri llum u x'jista' jiġri fil-futur.